Issa l-oħra l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta irreġistra rekord ta' passiġġieri kważi 9 miljuni. Dan ħareġ waqt konferenza l-aħbarijiet indirizzata mill-kap eżekuttiv tal-MIA Alan Borg. Hawnhekk ħareġ li f'sena kien hemm żieda ta' aktar minn 1,100,000 passiġġier meta mqabbel mal-2023. F'Lulju u Awwissu li għaddew l-Ajruport Malti raq aktar minn 900,000 passiġġier kull xahar. Intqal ukoll li l-Mitjar Malti ra żieda ta' 20% fil-perjodu tax-xitwa. L-aktar swieq li reġistraw l-akbar ammonti ta' passiġġieri issa l-oħra kienu dawk tal-Italja, ir-Renju Unit, il-Ġermanja, Franza u l-Polonja. Dan filwaqt li l-aktar ajruporti li l-istess passiġġieri marru fihom minn Malta kienu Gatwick f'Londra, Fiumicino f'Ruma, Catania, Manchester u Munich. Ħareġ ukoll li 50% tal-passiġġieri użaw il-linja tal-ajru Ryanair waqt li 21% użaw il-linja nazzjonali tal-ajru kemm Malta Airlines li sa Marzu li għadda kienet l-Air Malta. Naħseb illi kienet sena eċċezzjonali, anki meta tara l-performance tagħna ma' pajjiżi oħra fejn għandhom ukoll domestic traffic, pereżempju Spanja, l-Italja fejn ħafna nies jivvjaġġaw għas-sajf f'pajjiżi ġew l-pajjiż tagħhom stess, aħna xorna rnexxinna nkunu fin-number one spot meta nikkomparaw ma' dawn il-pajjiżi. Il-kap eżekuttiv tal-ajruport qalet iħarsu li s-sena li nsabu fiha tkun waħda pożittiva għas-settur bil-mira ta' 9.3 miljun passiġġier semma kif il-proġett ta' infrastruttura fl-ajruport għadu għaddej fejn matul it-tieni kwart ta' din is-sena iż-żona tal-VIP il-ġdida tkun miftuħa. Sanittant il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef li wkoll indirizza lill-midja qal li l-2024 kienet sena pożittiva fejn jitlu it-turisti biss iżda n-numri uffiċjali joħorġu x-xahar id-dieħel. Mikallef sostna li l-infiq mit-turisti issa l-oħra ukoll kien wieħed b'saħħtu b'indikazzjoni diġà li dan żdied.